Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Missier qaddis bil-qawwa ta' Ġesu, li f'dawn il-ġranet ser jingħata għalina fil-passjoni, fil-mewt u fil-qawmin tiegħu, nitolbuk tkompli tkebbes il-qalb tagħna bid-don tal-Ispiritu Santu. Ħajkun l-Ispiritu qaddis Missier illi jħeġġeġ il-qalb tagħna aħna unterqu it-toroq tal-Iskrittura mqassa. Għamel l-Ispiritu qaddis jiftħilna moħħna u qalbna biex permezz tal-kelma tal-ħajja ta' Ġesu aħna dejjem nifhmu aktar il-ġmiel, il-kobor u l-qawwa ta' mħabbtek. Nitolbu l-Ispiritu Santu billi flimkien ngħidu it-talba li għallimna il-mulej tagħna Ġesu Kristu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sama hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Marija il-kelma ta' Alla, itlob għalina. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nselmilkom jiena Patri Marcello Girlando, nselmilkom minn qalbi lilkom li qed tissegwu dawn ir-riflessjonijiet tal-ġimgħa mqassa imtellajn fuq il-paġna Facebook tad-Djoċesi tal-Knisja tagħna f'Għawdex. Ekku, il-bieraħ ġibna quddiem għajnejna l-aħħar riflessjoni li smajtu it-tradiment kemm ta' Ġuda kif ukoll ta' Pietru. Provajna nġibu quddiem għajnejna iż-żewġ tipi ta' ndiema li nistgħu ngħixu, l-indiema ġejja mix-xitan illi sfortunatament twassal għad-disperazzjoni u l-indiema ġejja mill-Ispiritu Santu. Dik l-indiema li tqedna taħt is-salib ta' Ġesu biex nirċievu il-miżerikordja infinita ta' Alla l-Missier li tinżel f'ħajjitna twellidna mill-ġdid bil-qawwa tad-demm ta' Ġesu. Illum l-erba' tal-għodu ftakart fil-funzjonijiet li konna nagħmlu meta kont ngħix Ġerusalemm, barra l-funzjonijiet tas-soltu, niftakar li t-tnejn, it-tlieta u l-erba' konna nżuru 3 santwarji u fil-għodu kmieni waqt il-quddisa kien isir il-kant tal-Passjoni ta' Ġesu. It-tnejn konna nkantaw dak ta' San Mattew, it-tlieta ta' San Mark u mbagħad l-erba' ta' San Luqa. Jien niftakar darba mess ninkanta l-Passjoni bil-Latin, ovvjament ħaġa li qatt ma kont għamilta f'ħajti, allura tistgħu timmaġinaw kemm dom nipprattika, anzi kont għamilt lejl ma norqodx ngħaddi u nkanta l-Passju bil-Malti biex imbagħad inkantah b'mod solenni bil-Latin fil-Basilika tal-Ġetsemani. Memorji sbieħ, verament memorji sbieħ għaliex kienu dawk il-funzjonijiet ekstra kienu diġà jdaħlulna fl-ispiritu ta' tridu tal-għid illi bħalma nafu jibda nhar ħamis ix-xirka u jispiċċa bil-fġieli tal-għid u ħadd il-għid il-kbir. Nantiċipa ftit il-ġurnata tagħna ħamis ix-xirka. Ġesu iwaqqaf is-saċerdozju, Ġesu iwaqqaf l-Ewkaristija biex imbagħad jinżel fil-ġnien taż-żebbuġ biex hemmhekk jagħmel it-talba imdemma tiegħu. Meta nkunu fi żminijiet normali, ovvjament it-twaqqif tas-saċerdozju qisu aktar infaħruh fil-għodu bil-qudiesa mal-isqof li jbierek iż-żjud għas-sagramenti mentri bil-qudiesa tal-aħħar ikla tal-mulej inġela Domini niftakru fit-twaqqif tal-Ewkaristija. Ekku, jien se nagħmel bħall-Evanġelista San Ġwan. Illum minister nagħmlilkom nispjega fuq it-twaqqif, ir-riflessjoni fuq it-twaqqif tal-Ewkaristija x'dan diġà kelli ċans nagħmlu
waqt l-eżerċizzi fil-parroċċa ta' San Ġorġ, ir-Rabat. Imma bħala Evanġelista San Ġwan, ekku nixtieq flimkien magħkom nitfgħu il-ħarsa tagħna fuq il-Vanġelu li jinqara fil-qudiesa tal-aħħar ikla tal-Mulej. Fil-fatt, għal min għandu ftit memorja, fil-qudiesa ta' flaxija li tfakkar l-aħħar l-ikla tal-Mulej u aktar San Pawli jitkellem mill-Ewkaristija, mit-twaqqif tal-Ewkaristija, mentri l-Vanġelu jagħtina d-dera sabiħa immens ta' Ġesu illi jaħsel riġlejn l-apostli tiegħu. Ejjew f'din ir-riflessjoni ekku bil-kalma nerġgħu nisimgħu din il-ġrajja tant sabiħa u mbagħad nirriflettu ftit fuqha u naraw kif tista' iddawwal il-ħajja tagħna f'dawn il-ġranet partikulari. Għal min forsi għandu il-Vanġelu qudiemu jinser naqra mill-Vanġelu skont San Ġwan illum mill-kapitlu 13 minn vers 1 sa vers 15. Hekk jikteb San Ġwan. Qabel il-festa tal-Għid billi kien jaf Ġesu illi waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għalant il-missier u li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Kienu qegħdin għall-ikel, ix-xitan kien ġawebbel lil Ġuda ta' Xmum l-Iskarjota u daħħallu f'rasu li jitradih. Ġesu kien jaf li l-missier taħ kollox f'idejh u li ju kien ġie minn Antalla u kien sejjer Antalla, qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantar minn fuqu, ħafar dal u rabtu ma' qaddu. Imbagħad ferraħ l-ilma fil-lembija u beda jaħsel saqajn id-dixxipli u jixxuttaħħomlhom bil-fardal li kellu ma' qaddu. Mela wasal fuq Xmum Pietru dan qallu int Mulej taħsel li saqajja. Ġesu wieġbu inta issa ma tafx qiegħed nagħmel jien tifhmu aktar il-qudiem. Qallu Pietru ma jkun qatt li inti taħsilli saqajja. Wieġbu Ġesu jekk ma naħsillek saqajk ma jkollokx taqsam miegħi. Qallu Xmum Pietru Mulej mhux saqajja biss imma jdejja u rasi wkoll. Qallu Ġesu minnu maħsul m'għandux għalfejn jinħasel kollu li f'saqajh għax hu kollu kemm hu nadif u intom indaf imma mhux il-koll. Għax hu kien jaf min kien sejjer jitradih. Għalhekk qal m'intomx il-koll indaf. Wara li ħasslilhom saqajhom, libes il-mantar, reġaqat fuq il-mejda u qallilhom tafu x'għamiltilkom. Intom issejħuli li Mgħallem u l-Mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien, mela jekk jien li jien il-Mulej u li Mgħallem ħsiltilkom saqajkom hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxin. Għax intajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom hekk tagħmlu intom ukoll. Ekku Vanġelu sabiħ immens, forsi hawn min jistaqsi għaliex San Ġwan meta jġib lil Ġesu waqt l-aħħar ikla tiegħu mad-dixxipli iġibu jagħmel diskors sabiħ immens twil u anki talba għal dawk kollha illi matul is-sekli kellhom jemmnu fih. Iġib dan ir-rakkont tal-ħassir tar-reġlin, però ma jġibx it-twaqqif tal-Ewkaristija. Ekku għal min ma jafx jew min mhux mitla daqshekk tal-Vanġeli, San Ġwan, l-Evanġelista San Ġwan, kien diġà tkellem fuq l-Ewkaristija meta jġib lil Ġesu jagħmel diskors twil, profond ħafna
wara l-miraklu, wara s-sinjal ta' tkattir tal-ħobs. Ekku Ġesu fis-sinagoga ta' Kafarnaum jagħmel diskors qawwi fuq li hu il-ħobs tal-ħajja. Il-ħobs li nisel mis-sema. Il-ħobs veru li jaqta l-għaċċ u l-ġuħ tal-bniedem. Ekku min għandu xi ftit idea jew xi ftit memorja tajba u jiftakar fil-kelma ta' Ġesu f'dan id-diskors, Ġesu għandu stqarrijiet tremendament sabiħa u qawwija. Jienu l-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Kull min jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Kull min jiekol ġismi, jixrob demmi, jiena ngħix fih u jgħix fiha. Verament, kapitlu 6 ta' San Ġwan, forsi jkollkom ċans taqrawh, ifakkarna fil-misteru tal-Ewkaristija li allura San Ġwan meta jasal hawn il-lejl tal-Passjoni ta' Ġesu ma jħoss il-bżonn li jerġa' iġib lil Ġesu qed iwaqqaf is-sagrament tal-Ewkaristija. Però jġibu jaħsel riġlejn id-dixxipli tiegħu. Ovvjament hija ġrajja profetika, hija ġrajja li għandha sens qawwi ħafna li kieku kellna nasru flimkien din il-ġrajja biex noħorġu il-messaġġ ewlieni tagħha, ekku Ġesu juri illi bil-passjoni tiegħu kien ser jingħata kompletament għalina il-bnedmin. Imma ħanfittu ftit kif ngħidu bil-Malti, mhux fil-kafè, imma fil-vrus tal-Vanġelu. Mela kienet il-kuntest huwa il-festa tal-Għid, il-kuntest ta' din is-silta huwa in-nuqqas ta' twemmin tal-Lut f'Ġesu, eżatt qabel ma jibda jirrakkonta din il-ġrajja fil-kapitlu 13, San Ġwan ovvjament l-Evanġelista, eżatt wara din il-ġrajja għandna it-tħabbira taċ-ċaħda kemm ta' Ġuda kif ukoll it-tradiment ta' Pietru. Allura il-kuntest, il-kwadru biex ngħidlek, il-kwadru madwar din il-ġrajja ma tantx kwadru sabiħ, huwa xi ftit imdellel, huwa xi ftit iswed, nuqqas ta' fidi, tradiment Ġuda u Pietru li fuqhom tkellimna fir-riflessjoni tagħna il-bieraħ. Ekku, f'dan il-qafas imdellel kważi jiswed tispikka l-glorja ta' Ġesu. Il-glorja fil-qadi. Il-glorja fil-qadi li kellu jidher b'mod perfett fil-mewta tiegħu fuq is-salib. Jispikka Ġesu illi jingħata nerġa' ngħid kompletament għalina. Kienet waslet il-festa tal-Għid, Ġesu kien fehem waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għalant il-missier. Forsi intom tafu li spiss San Ġwan iġib lil Ġesu jitkellem fuq is-sija. Ġibu quddiem għajnejkom li kien morru xi ftit lura fil-Vanġelu ta' San Ġwan fit-tieni kapitlu, propri fil-bidu tat-tieni kapitlu, meta l-Madonna fit-tix ta' Kana titlob lil Ġesu tqiegħed lill-arajjes fil-qalb ta' Ġesu, hemm dik it-tweġiba xi ftit enigmatika. X'hemm bejni u bejnek mara, is-sija tiegħi ma waslitx. Ovvjament hija s-sija tal-glorja ta' Ġesu, is-sija tas-salib, is-sija li fiha Ġesu kellu jidher bħala l-ikbar u l-isbaħ espressjoni tal-imħabba tal-missier għall-bnedmin, tal-imħabba talla li jekk ħabb id-dinja jgħid San Ġwan stess fil-Vanġelu tiegħu, illi tal l-ibnu stess mhux biex jikkundanna d-dinja imma biex isalva. Ekku, hawnhekk San Ġwan ifakkarna li s-sija waslet biex Ġesu jgħaddi minn din id-dinja għalant
il-missier. U mbagħad jgħid dik il-kelma tant qawwija li tagħti sens lil din il-ġrajja. U li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Araw xi ġmiel. Ovvjament San Ġwan huwa jirrakkonta l-ħasil tar-riġlejn, jirrakkonta din il-ġrajja sempliċi ma tant sinifikattiva bħala ġrajja profetika, jiġifieri bħala ġrajja li tħabbar l-ikbar imħabba ta' Ġesu għal tiegħu fid-dinja, jiġifieri għalina. U li kien ħabb lil tiegħu din hija kelma ta' min jomoda ta' daqs li kieku ħelwa tajba, daqs li kieku mustardina tajba. U li kien ħabb lil tiegħu fid-dinja kien ħabbhom għall-aħħar. Issa l-kuntest kien imdellel diġà għedna, għaliex propju hawnhekk l-Evanġelista jerġa' jfakkarna kienu qegħdin għall-ikel, ix-xitan kien ġa webbel lil Ġuda ta' Xmon l-Iskarjota u daħħallu f'rasu li jittradih. Araw kemm kbira l-imħabba ta' Ġesu għal dawk li huma tiegħu. Anki quddiem l-isfida ta' wieħed mill-apostli illi kien se jittradih imġarrab mix-xitan, anzi li bl-atteġġament tiegħu kien ħalla x-xitan jidħol fih, ekku minkejja din it-teddida tal-ħasen, ħansejħula hekk, minkejja din it-teddida tat-tradiment li kellha twasslu għall-mewt, Ġesu ried jibqa' iħobb. Ġwanni l-Evanġelista mbagħad ipitrinna daqs li kieku pittur il-ġrajja tal-ħasil tar-riġlejn. Qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantar minn fuqu, ħafar dal u rabtu ma' għaddu. Imbagħad ferraħ l-ilma fil-lembija u beda jaħsel saqajn id-dixxipli u jixxuttaħħomlhom bil-fardal li kellu ma' għaddu. Araw xi ġmiel. Ġesu qam. Mhux biss qam mis-siġġu tajhom mid-divan li fuqu kienu kważi jintelqu għal dik l-ikla, dik kienet id-drawwa l-ikla tal-kilsa, l-ikla tal-għid ludija. Meta San Ġwan jgħid li Ġesu qam, jiġifieri ħal inizjattiva, Ġesu kien jaf sejjer jagħmel. L-imħabba ta' Ġesu ma kienx kombinazzjoni jew rutina tal-ħajja tiegħu, ejja ħammorru ħanagħmel dak li għandi nagħmel, le. L-imħabba ta' Ġesu f'kuntest imdellel, f'kuntest ta' biża' u dwejja. Ġesu jqum, l-imħabba tiegħu hija sħiħa. Il-ġest li kien ser jagħmel, il-ġest profetiku li kien ser jagħmel, kellu juri lid-dixxipli tiegħu u daw kollha li kellhom jemmnu fih matul is-sekli, inkluż jien u int u aħna. Ġesu rid juri li jirqu rid iħobb sal-aħħar. Rid jingħata kompletament għalina. U dan kien qed jagħmlu minn qalbu. Nerġa' ngħid minkejja l-kuntest iswed. Jingħata għalina jgħid San Pawl fl-Ittra Rumani. Mhux meta konna ħbib tiegħu jew stajna ngħidulu grazzi, imma meta aħna konna midinbin. Ġibuha quddiem għajnejna jew nġibuha quddiem għajnejna din id-dera ta' Ġesu li jinsa il-mantar daqs li kieku qed jinsa il-glorja tiegħu, id-dinjità tiegħu, jilbes sempliċi fardal, jimla l-lembija bl-ilma u jaħsel riġlejn id-dixxipli miġbura fiċ-ċenaklu madwar il-mejda tal-ikla tal-għid ludija. Issa intom tafu, jekk ma tafux ngħidilkom jien, illi
kienet drawwa illi il-Lut jaħslu jdejhom qabel ma jieklu anke f'sens reliġjuż ta' biex ikunu jistgħu jiċċelebraw l-ikla ta' Eid modern. Dik li ngħidula indafa ritwali bħalissa errejna jdejna naħslu jdejna mhux b'mod ritwali ma minħabba s-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu. Imma li wieħed jaħsel saqajn il-mistiedna dak kien xogħol l-iskjaf. Lanqas xogħol il-qaddej ta'. Il-qaddej kien jaqdi imma ma kienx jibbaxxa tant illi jinżel arku bteħ wiċċu fl-art quddiem saqajn illi mhux dejjem kienu jfuqu. Toroq ma kienux bit-tarmak trab u ħmiex kienu jkun hemm, ħmiex ta' mos u ta' annimali. Dak kien xogħol l-iskjaf. U tindunaw li Ġesu jinżel mantar, jilbes il-fardal, jinżel wiċċu fl-art, jaħsel riġlejn l-apostli daqs li kieku li sar fost l-iskjaf. Qed tindunaw għaliex huwa ġest profetiku. Ġesu qed jingħata kompletament. Ekku dan huwa l-misteru kbir tal-imħabba ta' Ġesu illi b'dan il-ġest juri li fis-salib kien ser jingħata kompletament għalina. Interessanti li 50 sena qabel Pawlu meta jikteb l-ittra tiegħu lill-Filippin jikkontempla l-misteru ta' Ġesu li jsir skjaf. Ta' Ġesu illi kellu jumilja ruħu tant illi mhux biss iħalli warajh id-divinità tiegħu u jsir bniedem bħalna f'kollox barra dnub, imma kellu jobdi sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Forsi ħafna minna huma jarfu dak l-innu kristoloġiku kif insejħulu li nsibu fl-ittra fit-tieni kapitlu tal-ittra lill-Filippin li jispjega tajjeb dan il-ġest ta' Ġesu, dan il-ġest profetiku ta' Ġesu tal-ħasil tar-riġlejn. Ġesu Kristu jikteb Pawlu, anzi jkanta Pawlu mal-Knisja tal-bidu, għad li kellu n-natura talla, ma għadx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, imma tneżża minn kollox billi ħa natura tal-sir, sar jixbaħ lill-bnedmin u der minn barra bħal bniedem. U għal-misteru tal-inkarnazzjoni, Ġesu li jsir skjaf, u mbagħad Pawlu jkompli janni, obda sal-mewt, anzi, sal-mewt tas-salib, hawnni. Il-ġest profetiku, l-għotja ta' Ġesu fil-miżerja tas-salib, fil-batija tas-salib, fl-umiljazzjoni tas-salib, hija l-ubidjenza perfetta tiegħu lill-Missier. Huwa s-sagrifiċċju illi jsir lill-Missier biex aħna nirċievu il-maħfra tad-dnubiet. Ħajja mill-ġdid, biberija malla, ħajja issa imma anki il-ħajja ta' dejjem. ċert, Ġesu li jsir skjaf u jaħsel riġlejn l-apostli ma kienx xi ħaġa li forsi laqtet il-qalb tal-apostli. Fis-sensu ma stennew Messija trionfanti, Messija ta' glorja, mhux Messija li jinżel mantar u jilbes fardal u jinżel wiċċu fl-art ma' riġlejhom. Allura f'dan is-sens nifhmu r-rifjut ta' Pietru. Int mulej taħsilli saqajja ma jkun qatt li inti taħsilli saqajja. Għandna eku ta' dak li kien ġara f'Ċesarija ta' Filippu meta Ġesu wara li jasal il-Pietru biex ikun il-blata tal-Knisja tiegħu u jagħtih l-infietaħ tas-salta tas-smewiet u wara li Ġesu ifakkar li kellu jkun Messija ta' Pietru ilumu ma jkun qatt mulej li dan jgħaddi minn għalik. Għandna l-istess ħaġa propju f'dan il-ġest profetiku ta' Ġesu. Ma jkun qatt mulej li inti taħsilli saqajja.
Ekku. Kemm kienet jibsa l-Pietru, kienet jibsa l-Apostli. X'kultant kemm jibsa għalina. Naċċettaw illi l-fidwa, illi l-imħabba tremenda t'Alla tasal għandna bl-umiljazzjoni ta' Ġesu. Ġesu li jaħsel riġlejna. Ġesu li jsir xejn u jingħata għalina sal-aħħar nifs fuq is-salib imqanes. U kull min irid jimxi warajja, jekk immorru lura għal darb'oħra għal dak li ġara f'Ċesarija ta' Filippu. Ġesu jgħidilna kull min irid jimxi warajja anki hu irid jerfa' salibu ta' kuljum u jimxi warajja. Tafu x'għamiltilkom hawnhekk jgħid San Ġwan? Intom issejħuli l-Imħallem u l-Mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jien il-Mulej u l-Imħallem siltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxin. Għax jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom hekk tagħmlu intom ukoll. Ekku, eżatt wara din il-ġrajja Ġesu kellu jagħmel diskors twil mal-Apostli u għat-testament tiegħu fejn Ġesu jfakkarhom illi kien ser jagħtihom komandament ġdid biex inħobbu bħalu, biex kif ħabbejtkom jien hekk intom tħobbu lil xulxin. Ekku. Dan Ġesu li jaħsel riġlejn l-Apostli li jingħata għalina fuq is-salib mhux biss jifdina u jagħtina ħajja ġdida, imma jitlob minna illi nħobbu bħalu. Anki jekk l-imħabba li konna nagħtu spiss tgħaddina mit-triq tal-umiljazzjoni u spiss titlob minna mhux li nagħtu xi ħaġa imma li nagħtu lilna nfusna, il-ħin tagħna, is-servizz tagħna, id-dedikazzjoni tagħna, il-fedeltà tagħna fil-kuljum, fir-rutina tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Ejjew inħallu dan il-Vanġelu idawwa lill-ħajja tagħna. Forsi dawn il-ġranet partikulari konna kemm aħna miġburin fid-dar. M'aħniex imdorrijin daqshekk li nkunu miġburin fid-djarna hekk bejn xogħol, bejn għadjiet, bejn divertiment. F'daqqa waħda sibna ruħna kulħadd fuq xulxin. Huwa mument ta' grazzja x'nistgħu nerġgħu niskopru lil xulxin. Imma huwa mument fejn nindunaw li rridu nħobbu lil xulxin, naqdu lil xulxin bħalma għamel Ġesu meta ħasel riġlejn l-Apostli. Qed tintalab minn ħafna minna saċerdoti, ġenituri u kull min għandu sejħa partikulari qed tintalab minna illi aktar minn qabel l-imħabba tagħna tkun imħabba sagrifikali, imħabba li tingħata. Hija dejjem hekk, imma forsi f'dawn il-ġranet trid tkun aktar minn ġranet oħra normali u tas-soltu. Ekku Mulej, mdawlin minn din il-kelma tiegħek, minn dan l-eżempju tiegħek f'din il-ġimgħa li inti qiegħed tingħata għalina. Nitolbuk li l-ispirtu li tlabnik fil-bidu ikun l-istess spirtu tiegħek. Spirtu li wassalna biex inħobbu naqdu anki meta dan jitlob minna sagrifiċċju. Ikun spirtu li għanqanna biex inħobbu naqdu kif ħabbejt u qdejt int, kif ħabbejtna u qdejtna int. Sa fuq is-salib, sa l-aħħar nifs.
Jalla l-ispirtu li qed nitolbu jallimna inħobbu kif ħabbejtna qed. Insemmilkom.